Quddiem udjenza numeruża tim Olimpiku Ingliż ta' spettaklu mill-aqwa tagħhom sinkronizzat. Din hija t-tieni darba li dan it-tim jinsab f'pajjiżna. L-istess skwadra ġiet Malta fl-2009 qabel il-Kampjonati Mondjali ta' Ruma. F'dan l-avveniment eżibixxa l-ewwel darba t-tim nazzjonali Malti tal-awm sinkronizzat, immexxi mill-coach Saho Harada, rebbieħa ta' żewġ medalji Olimpiċi u li bħalissa qed tgħin ukoll il-British Synchro fit-taħriġ tagħhom. Fil-fatt tal-Maltin li ħadu sehem din kienet esperjenza ġdida għaliex dan l-isport mhux ħajrek tiġi għal din l-attività u għalfejn jogħġbok dan l-isport. Xi ħaġa li Malta mhix daqshekk pubbliċizzata. U il-fatt li ġibna tim barrani forsi anke jħajjar dak li jkun dan l-isport ftit jħajruh nies għax mhux daqshekk irriklamat. La ma stax narhom Londra u narhom hawn. U taħseb li dan l-isport għandu jkun aktar ippubbliċizzat? Ħafna fil-fatt jiena skont naf li hawn team ta' synchronized swimming. Ħajrkom tiġu għal din l-attività? Għax ħaġa mhux tas-soltu, naraw xi ħaġa differenti. Interess something different. Xi ħaġa ġdida hekk, allura looking forward, ġibna tfal. Taħsbu li dan l-isport għandu jkun aktar irreklamat? Kull sport huwa importanti naħseb li jiġi reklamat. Il-lawm sinkronizzat ma' sport pjuttost ġdid meta mqabbel ma' sport ieħor tant li jiġi rikonoxxut uffiċjalment għall-ewwel darba bħala sport Olimpiku fl-1984. Huwa sport għan-nisa biss fejn il-kompetizzjonijiet huma maqsumin f'solo, duett